Waqt dibattitu dwar id-divorzju organizzat mill-MUT, kap ta' skola u assistent kap qasmu l-esperjenza tal-ħidma tagħhom ma' tfal li għandhom ġenituri li għaddejjin minn problemi. Qalu li ma tagħmel l-ebda differenza tfal jekk il-ġenituri jkunux separati jew divorzjati għaliex l-impatt fuq it-tfal ikun l-istess. It-tfal li bagħtu fejn ikun hemm konflitt. Jekk hemm koppja miż-żewġ għadhom miż-żewġ qegħdin flimkien u dawn ma jaqblux ir-raġel jidħol tard. Anke fejn hemm ħafna xogħol, it-tfal ibatu. Niltaqgħu ma' ħafna tfal jiena naħdem fil-qasam tal-primarja maż-żgħar li jiġu uffiċċju jkellmuna u jaqsmu l-ferħu l-biki magħna. U l-istess bħalu ngħid li tfal li ġejjin minn familji separati jew tfal li ġejjin minn familji li ġenituri tagħhom irnexxilhom jġibu divorzju minn barra jew huma annullati, it-tfal jgħaddu l-istess tip ta' trauma. Ma tagħmel ebda differenza. L-assistent kap ta' skola li kisbet l-annullament qalet li mhijiex lesta li tagħlaq għajnija għad batijiet ta' ħaddieħor. Onestament, kuxjenza nadifa u ma nħoss l-ebda guilt feeling li jiena issibt ħamur nivvota iva. U ħannivvota iva mhux għalija personali li jiena annullata u m'għandix bżonn divorzju u laqaslu m'għandix l-annullament. Jiena xi kattolka u prattikanti minix ħanidħol divorzju, però jien ma nistax nagħlaq għajnejja għal weġġa ta' ħaddieħor. U onestament inħoss li daqshekk ir-relazzjoni tiegħi ma' Alla mhijiex se tinbidel. Fid-dibattitu pparteċipaw Charles Magro u Jeremy Camilleri, żewġ trade unionisti, Bernard Grek mill-Moviment Żwieġ bla Divorzju u chairperson tal-Moviment Iva Deborah Xkembri. Charles Magro qal li meta Kristu kienet jitkellem dwar iż-żwieġ ma kienx qed jirreferi għaż-żwieġ bil-Knisja biss, iżda anki għal dawk ċivili u qal li dawk li huma favur id-divorzju mhumiex kattoliċi ta' veru. It-trade unionista Jeremy Camilleri qal il-moviment tal-Le qed jibbaża il-kampanja tiegħu fuq il-biża' fost l-oħrajn billi jbeżżaw dwar l-effetti fuq it-tfal.